tħabbar li b'mod immedjat l-awtoritajiet tas-saħħa u l-Ministeru għall-Ambjent ħarġu direttiva li waqfet is-sustanza kloropirifos mis-suq lokali. Dan seħħ wara fl-aħħar ta' Lulju l-Unjoni Ewropea ħarġet direttiva fuq din l-insettiċida li tintuża globalment. Joanne Borġgalja mill-Awtorità tal-Kompetizzjoni u tal-Konsumatur spjegat l-effetti ta' din is-sustanza. Dan il-sustanza jista' joħloq problemi fis-saħħa tal-bniedem b'mod partikolari tfal. Jista' jkollu effetti ġenotossiċi kif ukoll neurotossiċi. Ġifieri li effettwa kemm genetic kif ukoll il-moħħ. L-iktar li qegħdin friskju huma tfal minħabba dawn ikunu għadhom qegħdin jiżviluppaw. Fil-waqt li Malta se tkun qed tipprojbixxi din is-sustanza ma jista' jsir l-ebda kontroll fuq frott u ħaxix importat minn pajjiżi barranin. Bħalissa għadha m'għaddiet l-ebda liġi mill-Unjoni Ewropea għal daqstant ma nistgħux inżommu prodotti li jkun fihom li jkunu tkabbru b'din is-sustanza, però jiddependi il-livell ta' residwi li jkollu l-prodott meta jitpoġġa fuq is-suq. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li minkejja li s-sena l-oħra kien hemm xi raba li fiha nstabu traċċi ta' din is-sustanza, din is-sena għadha ma nstabet l-ebda traċċa ta' dan il-prodott mis-suq Malti. Prodotti li diġà jinsabu fis-suq u għandhom din is-sustanza mhux se jkunu jistgħu jinbjaw jew jintużaw. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Agrikoltura Clint Camilleri sostna li l-bidwi Malti u għawċi iqatta' ħin u jagħmel sagrifiċċju biex ta' kuljum jipprovdi l-aħjar prodott agrikolu lill-konsumatur. Għalhekk spjega Camilleri huma qablu ma' din id-direttiva tal-Gvern li lan tagħha u li jkompli jitjieb il-prodott agrikolu Malti. Aħna rridu l-prodott Malti ikun prodott tal-ogħla kwalità u llum il-ġurnata għandna prodott Malti li huwa nieqes minn din sustanza mhux ħadd intuża din l-insettiċida fuq dal-prodott, dal kuntrarju ta' prodotti li sallum il-ġurnata għadhom jiġu importati anke mill-Unjoni Ewropea fejn pajjiżi oħrajn, ġifier għandna madwar 20 pajjiż Ewropew li ħafna minnhom nirportaw minnu li għadhom ma bbenjawx din is-sustanza. Sabiex jassisti lill-bdiewa, il-Gvern nieda helpline fuq in-numru 800 722 13. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.